Daqs kemm iġib ferħit għala daqstant ieħor tista' ġib magħha dieqa. Dan b'mod speċjali meta koppja li tkun ħerqana sabiex tasal buċċ il-ġid it-tarbija li jkunu tant qed jistennew tispiċċa sabiex tkorri. TVM News tkellem ma' Melanie Kelly, li korrit wara 5 xhur tqala. Fil-waqt li rrakkontat id-diffikultajiet li għaddit minnhom stqarret kemm ħassitha diffiċli li tkompli taffaċċja il-ħajja ta' kuljum. Jiena kelli 5 xhur għaddejt minn trauma kbira emozjonalment, però anki fiżikament jiena kif ġismi wellet il-baby, ġismi ħaseb għal-ħalib. Mela jiena kelli engorged breasts, kont miġuwa ħafna, kelli d-deni, u fl-istess ħin qed nipprova neħandilja il-fatt li issa m'għandi xejn. Allura inti tkun isek trid toqgħod id-dar għax you have to get better, imma fl-istess ħin mhux aħjar imur ix-xogħol. Sick leave huwa limitat. Allura forsi dik il-mara li korriet u forsi fiżikament tħossa okej, tajt mhux aħjar imur għax-xogħol biex ma naħlix is-sick, però emozjonalment lesta biex tmur ix-xogħol. Jiena naħseb għal dik il-mara li jissem dan is-sick leave tajt orrajt għandi 3 ijiem u ħatoħodhom. Fl-aħħar jiem, il-Gvern ħabbar it-tnedija ta' inizjattiva li se tkun tagħti leave speċjali lil koppji li jkunu korrew it-tarbija tagħhom sabiex ittihom iċ-ċans li jsibu saqarhom f'dan il-mument diffiċli f'ħajjithom. Melanie Kelly qalet illi dan it-tip ta' leave se jkun ta' benefiċċju kemm mill-aspett fiżiku iżda anke dak psikoloġiku. Fil-fatt bħalissa koppji li għaddu minn din it-trauma jridu bil-forsi jutilizzaw il-leave tal-mart. Kelly qalet illi għalhekk din l-inizjattiva sertajn lil dik il-mara li tkolli għax issa huwa dritt tagħha illi tingħata ċ-ċans li tipproċessa dak li ġara. Qalet li din l-esperjenza mixejn anqas minn meta wieħed iġarraf telfa ta' xi ħadd qrib tiegħu. Naħseb hija inizjattiva tajba għax ħafna tajba għax inti meta tkorri jekk is-soċjetà, l-entità, il-gvern li inti tgħix fih ma jagħtix importanza lil ċertu affarijiet isek inti bla ma trid ma tihomx importanza lanqas. Jiena naf ħafna nisa li korru u peress li ma nitkellmux fuq il-korriment u peress li mawx dawn il-leave u grievance leave qisu l-għada imorru għax-xogħol qisu qatt ma ġara xejn. U din hija trauma fiżika, emozjonali, mentalment u tinduna that ħanajda bl-Ingliż, if it's not addressed, din tibqa' magħhom ħajjithom kollha. F'dawn l-aħħar snin bosta pajjiżi u organizzazzjonijiet Ewropej għamlu passi sinifikanti fir-rikonoxximent u l-appoġġ tal-impjegati li esperjenzaw korriment. Fil-jiem jgħaddew ukoll il-Gvern tar-Renju Unit għadda leġiżlazzjoni li tagħti lill ġenituri dritt tal-ġimagħtejn ta' leave wara korriment qabel 24 ġimgħa ta' tqala.